Hemm differenza ċara bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Dan huwa gvern li qed iġib il-bidla filwaqt li l-Oppożizzjoni tikkritika l-bidla u tpoġġi lilha nnifisha man-naħa tal-antik. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'kollegament telefoniku l-ħadd filgħodu fuq One Radio. Il-fatt li tgħidilna mhux is-soltu stirek huwa konferma illi dan huwa gvern ta' bidla, gvern li qed jiġib il-ġdid, gvern illi mhux qed jinfatam mill-eruq tiegħu, anzi qed jikkonferma kemm filwaqt li jibqa' ankrat fis-sod l-eruq tiegħu qed jinfirex għal setturi dejjem differenti u ġodda tas-soċjetà. Il-Prim Ministru tenna li x-xena internazzjonali qed turi li n-nies ma tridx li l-politiċi jinħakmu minn sistema li tiblaħħom. Għaldaqstant tenna li l-Gvern determinat ma jkunx parti minn establishment li jħalli l-affarijiet kif inhuma iżda jibdel fejn meħtieġ. Bħal fis-settur tas-saħħa, settur li bil-bidliet ta' dan il-Gvern qed isolvi l-kwistjonijiet tal-out of stock, naqsu l-waiting lists u l-ħinijiet ta' stennija. Bidla li se tkompli permezz ta' sħubija mas-settur privat. Bidla li però issib il-kritika kontinwa tal-Oppożizzjoni. Dan huwa sinjal tal-Gvern li huwa mhux parti mill-antik, mhux parti mill-establishment, gvern ta' bidla. Naħa l-oħra oppożizzjoni li tara dawn il-bidliet kollha kull darba b'mod sistematiku tpoġġi lilha nnifisha fuq in-naħa tal-antik, fuq in-naħa tal-status quo. Naħseb din hija sintomatika, hija effett ċar ħafna, hija sinjal ċar ħafna, hija stampa ċara ħafna tad-differenza bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Dan sostna l-Prim Ministru qed iseħħ permezz ta' gvern li jżomm il-bidla fiċ-ċentru tiegħu u s-sena d-dieħla skont bassir tal-Kummissjoni Ewropea ikollu l-ogħla tkabbir fiż-żona euro u d-doppju tal-medja Ewropea biex il-ġid ikompli jitqassam bejn kulħadd, l-iktar dawk l-aktar fil-bżonn. Tenna li biex ma jkollokx kritika trid ma tagħmel xejn u tittama li n-nies ikunu kuntenti b'hekk. Però tenna li dan il-gvern irid il-bidla li tirrifletti l-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet taċ-ċittadini. Il-Prim Ministru għamel referenza għażjara tiegħu flimkien ma' delegazzjoni fl-Amerika fejn tenna li wara l-investiment ta' Crane Currency pajjiżna se jkompli jiġbor il-frott tal-ħidma li qed isseħħ. Ġid li jiġi għax il-Gvern ma joqgħodx bidejh fuq zaqqu. Nibqgħu nistidaw l-status quo, nibqgħu nġibu investiment minn pajjiżi minn fejn qatt ma kien jiġi investiment. Kun iktar biċċa xogħol naqra iktar fit-tul, imma r-riżultati inkonvint illi jaslu ukoll.